Inselmilkom u nistedinkom għal 109 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Min qalbi nawgura l-miliet it-tajjeb lilkom is-semmija kollha ta' din is-sensiela. Min jaf kemm sejrin nisimgħu f'dawn il-ġranet, b'mod partikolari fil-jum tal-miliet li ġej, l-anijiet sbieħ li xandru l-aħbar it-tajba tat-twelid ta' Ġesu. Dejjem tolqotni dik l-anja li twildet fil-Ġermanja u lejl ta' skiet, lejl tal-miliet. Għax tassew, meta nġib quddiem għajnejja l-Vanġelu ta' twelid ta' Ġesu skont San Luqa li ser jitħabrilna fil-lejl tal-miliet u fil-għodu kmini, fil-quddis ta' fil-għodu kmini, ninduna kemm il-personaġġi li esperjenzjaw it-twelid ta' Ġesu daħlu f'dak is-skiet tal-qalb illi nissel staġib u rat il-ħajr għal misteru kbir ta' Ġesu li bent Alla li jsir bniedem, li jitwieled fil-faqar u s-sempliċità f'Betlem minn Marija Verġni u ndukrat minn San Ġusepp. Hemm is-skiet ta' Marija u Ġuseppi li jħarsu lejn dik it-tarbija u fiċ-ċokon ta' dik it-tarbija ta' twelid jaraw l-Alla li jsir bniedem, sempliċi bniedem, afdat kompletament fl-idejn safja tagħhom, kemm dawk ta' Marija kif ukoll dawk ta' Ġuseppi. Hemm miskiet tar-rajja li jisimgħu l-aħbar b'qalb miftuħa u ma jibqawx indifferenti għal dik l-aħbar imma jmorru jaduraw anki hawnhekk fi skiet lil dik it-tarbija u fija jaraw huma wkoll il-Messija imwiet. U skiet tal-lejl u għal-iskiet tal-univers illi jistaġeb l-imħabba tremenda ta' Alla illi ssir laħam, issir bniedem. San Ġwan sejjer ħabrinna b'mod solenni u l-Verb sar bniedem u għammar fostna u aħna rajna il-glorja tiegħu. F'dan il-ġmiel ta' miliet minkejja xi kultant il-kaos kollha u l-istorbju kollu li hawn madwarna nistedinkom ejjew nidħlu f'dan l-ispirtu ta' skiet, ejjew nitfgħu għajnejna fuq dik it-tarbija u fiha narfu mhux biss li bent Alla magħmul bniedem, imma jew narfu u naduraw f'dik it-tarbija l-imħabba tremenda t'Alla illi saret bniedem li saret laħam għalina. Nawguralkom il-ġdid, inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.